Miex isewwi x-xogħol fil-bini ta' lukanda ta' 12 sular fuq l-art tal-Patrijiet Agostinjani biswit l-istabbiliment Bay Street f'Paċeville. L-art li għadha fuq il-kodba tal-Knisja kienet mikrija lil dan l-istabbiliment sabiex juża bħala parkeġġ. Madankollu f'Ottubru li għadda tefgħu applikazzjoni għal żvilupp ta' lukanda. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar dan l-iżvilupp, il-Provinċjal tal-Agostinjani Dun Leslie Gatt qal li bil-flus li se jiġu ġenerati l-ordni tista' tkompli tinvesti fis-servizzi reliġjużi tagħha sabiex tkun tista' tmantni d-diversi binjiet li għandha mxerdin madwar Malta. B'reazzjoni għall-aħbar li ħarġet fil-beraħ li ħadd filgħodu fuq il-Gazzetta Malta Today, l-Arċisqof Charles Scicluna ċaħat li kien jaf b'dan il-proġett massiċċ u qal li se jordna investigazzjoni mill-Kummissjoni Ambjent fih dan il-Kurja. Madankollu, kif jiġdu l-filmati li One News ġibet minn San Ġiljan, jidher li x-xogħol irranka ġmielu u l-investigazzjoni ftit tista' tibdel mill-eżitu ta' dan il-proġett hekk kif s'issa diġà tħaffru madwar 5 sulari taħt l-art. Saħansitra sabiex ikun jista' jitħaffef aktar ix-xogħol, kuntrattur ewlieni lokali xtara magna apposta li tħammel l-art b'mod veloċi. Fl-aħħar snin, il-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja semmet leħena bosta drabi dwar proġetti proposti ta' żvilupp fiż-żona. Dan l-aħħar ħarġet tikkritika l-iżvilupp tad-dibi li jinsab tefa' ta' ġebla l-bogħod minn dan il-bini fuq l-art tal-Knisja. Il-Kummissjoni Ambjent saħansitra kkomunikat mal-investituri barranin sabiex jerġgħu jaħsbuha qabel jiġu jinvestu flushom f'pajjiżna. Intant, il-Provinċjal Gatt iġġustifika dan il-proġett billi qal li f'dan il-kumpless ta' 12 sular se jkun hemm spazju miftuħ sabiex il-bini u l-kappella li bħalissa qed jintużaw mill-Patrijiet Agostinjani ma jiġux ostakolati.